Nazzjonalist li kienet jakkumpanja lil kap nazzjonalista Bernard Grek fil-festa ta' San Gaetano fil-Ħamrun il-ħadd wara nofsinhar, spiċċa l-isptar b'diversi ġrieħi wara li partitarji oħrajn fil-każin tal-Partit Nazzjonalista stess fil-lokal aggredewh. Jirriżulta li l-ġlieda nqalet fl-istess każin ftit mumenti wara li Bernard Grek ma tħallix jidħol f'dan il-każin tal-partit tiegħu stess. Ir-raġel li kien jeħtieġlu jiġi operat fil-koptu wara li ċartulu l-legaments kien fil-każin biex jargumenta li l-kap kellu dritt ikun hemm. Kien hawnhekk li ġie aggredit minn grupp li l-ewwel bdew joffenduh u wara nfexxew isawtuh. Skont Mart il-vittma, jirriżulta li fil-każ kien involut ukoll persuna li bħalissa għandha f'idejha l-każin. Wara li ma tħallix jidħol fil-każin tiegħu, Grek kellu jmur isegwi l-marx ta' San Gaetano mill-gallerija tal-każin ta' San Giuseppe, dan anke jiġdu ritratt li tella stess fuq il-midja soċjali tiegħu. Kienet propju l-mara tar-raġel li fi grupp magħluq fuq Facebook blisem Partit Nazzjonalista Maqudin spjegat is-sitwazzjoni rrimarkat li l-persuna li bħalissa għandu dan il-każin fideh beda joffendi lir-raġel tagħha u sussegwentament ġie aggredit minn numru ta' persuni. Tenniet li b'riżultat ta' din il-ġlieda, ir-raġel tagħha ċertu Noel Mifsud Bonnici kellu jiġi operat f'waħda minn il-rukub tiegħ peress li ċartulu l-legament u lanqas seta' jimxi. Fil-fatt mal-post tellet ritratt ta' siq ir-raġel tagħha mixħud fuq streċer aktarx fl-isptar. Il-mara ta' Mifsud Bonnici spjegat ukoll li raġel tagħha sofra minn ġrieħi oħrajn f'ġismu kawża ta' daqqiet li qala. Hi indirizzat lil dawk li aggredew lil żewġa u qaltilhom li messhom jistħu hekk kif qajrithom kodardi tal-li tefgħu lir-raġel tagħha mal-art u komplew isawtuh. Jirriżulta lil One News li partitarji simpatizzanti tal-ex-kap Adrian Delija kienu fost dawk li ħaduha kontra r-raġel b'elementi kbar ta' firda jibqgħu jiddominaw fih dan il-Partit Nazzjonalista.